Wara li Net News nhar it-tnejn kixef il-laqgħa li kellu l-eks Prim Ministru Joseph Muscat f'Kastilja ma' Robert Abela, esponenti fil-Labour qed ipoġġu dubji serji dwar ir-raġuni vera għaliex il-Prim Ministru ħass li kellu jsejjaħ lil Muscat biex ittieħ il-pariri. Kienu ħafna dawk li staqsew kif u għalfejn il-Prim Ministru tal-lum qed jieħu pariri mill-Prim Ministru li daħħal lil Malta fi kriżi istituzzjonalizzata. Waqt intervista l-ħadd filgħodu kien Robert Abela nnifsu li ammetta dan. Aħna ma tantx kellna ħanimuż għax mal-ewwel sigħat sibna dik xi ħaġa li konna nafu kriżi politika. Kellna wkoll inkwiet politiku fil-pajjiż li qatt ma konna ħabbatna wiċċna bħalu. Il-kriżi ma kienx waħda żgħira u kienet tolqot fil-font. U l-kriżi politika li kellna dakinhar ma kienx waħda faċli. Aħna gvern ġdid li għadna deħlin fiż-żarbu ta' gvern li iva kien immexxi wkoll mill-Partit Laburista. U biex jipprova jtaffi mid-daqqa kbira li ħadet il-kredibilità tiegħu din il-ġimgħa, Robert Abela pjana mistoqsija mill-ġurnalisti tiegħu stess sabiex ikollu l-opportunità jagħmel din l-istqarrija. Id-deċiżjoni finali dejjem kienet tiegħi. Minkejja dak li ntqal mill-Prim Ministru, ir-realtà hi li Abela kellu jirrikorri għal Muscat biex jiddereġih. Il-politiku li f'Diċembru kien kundannat bħala l-personalità tas-sena għal korruzzjoni. U f'mument fejn kulħadd qed jappella għall-Għaqda Nazzjonali, Robert Abela reġa' nfex f'attakk dirett fuq il-Partit Nazzjonalista u fuq il-kap tal-Oppożizzjoni. Mela għandna kap tal-Oppożizzjoni. Iżda lil mill-battuti politiċi, Robert Abela naqas milli indirizza r-rapport ibes tal-Kummissarju tal-Standards illi ta' ċanfira qawwija lill-Gvern Laburista, rapport rigward infiq ħażin ta' flus il-poplu illi il-Prim Ministru ma tax risposti dwaru. Intant, waqt din l-intervista, Robert Abela prova jieħu l-mertu għas-suċċessi mediċi li qed ikollna fil-ġlida kontra l-COVID-19, kliem li skont is-sorsi tagħna fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista urtaw mhux ftit lin-nies ta' Chris Fern. Ma bżajtx niddeċiedi, gburi ngħid iva. Ħatta b'mod tajjeb. Robert Abela kompla billi qal li issa li skont resqin lejn normalità, il-Gvern ma jistax ikun ibes iżejjed ma li jibda itaffi l-miżuri. L-ekonomija tal-pajjiż, in-negozji ta' pajjiżna